Fl-omelija tiegħu waqt il-qudiesa li saret fis-solennità tal-Milied fil-Bażilika ta' San Ġorġ fir-Rabat Għawdex, l-Isqof Anton Tewma fisser kif il-misteru tal-inkarnazzjoni joffri żewġ terapiji għas-salvazzjoni tal-bniedem, il-fidi u l-umiltà. L-Isqof qabbel l-ewwel terapija ma' riċetta tat-tabib u ħeġġeġ lil dawk li jemmnu biex ikollhom fidi u fiduċja fil-preżenza tal-Alla f'ħajjithom, waqt li kwota mill-Evanġelju lil profeta Iżajija u lil San Pawl staqsa dwar il-ħtieġa tas-salvazzjoni u xebbaħa ma' meta wieħed ifittex għajnuna medika biss meta jħossu ħażin. Dan fil-waqt li enfasizza fuq is-sejħa għal fidi immedjata bħal mediċina preskritta li hi t-tweġiba essenzjali għall-isfidi li wieħed jiffaċċja. Monsinjur Tewma saħaq ukoll fuq il-bżonn ta' terapija aktar profonda u fit-tul imsejsa fuq l-umiltà. Huwa xebbaħ din it-terapija mad-dixxiplina ta' meta wieħed jieħu ħsieb saħħtu permezz tal-fidi fit-tabib. L-Isqof spjega kif l-umiltà hija ċavetta għall-għarfien personali li wieħed jaċċetta d-difetti tiegħu u jħaddan il-misteru profond ta' meta Alla sar bniedem. Jalla dan il-milied ireġġana lura għalli konna. Kif jgħidulna l-profeti, reġġana lura għalli konna, irreġġana lura l-identità tagħna għal dak li aħna tassew. L-Isqof wissa kontra l-perikli li wieħed jgħix wara l-maskri tas superfiċjalità u ħeġġeġ biex il-koll kemm aħna nerġgħu lura għas-sinċerità biex nilqgħu u niċċelebraw tassew l-aħbar it-tajba tal-milied sabiex bħarrajja umli narfu l-verità u nħaddnu l-bxara tajba.